Dawk kollha li jaħdmu għal rashom jew huma SIDIEN ta' negozji żgħar u medji se jkunu jistgħu jitħarġu rigward kif jippjanaw il-finanzi tagħhom bl-aħjar mod possibbli. Dan permezz ta' ftehim iffirmat bejn it-taqsima ġemma fil-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali u l-Kamra tan-Negozji żgħar u medji. Ġemma ħejjiet strateġija nazzjonali dwar il-kapaċità finanzjarja biex tidentifika d-diffikultajiet fis-separazzjoni tal-ispejjeż tan-negozju u tal-familja, għarfien dwar l-amministrazzjoni tal-kontribuzzjonijiet tat-taxxa u s-sigurtà soċjali u pjanar fit-tul għall-irtirar. Il-President tal-Kamra tan-Negozji żgħar u medji Pola Bela spjega kif il-ftehim se jwassal għal gwida finanzjarja. Niggwidawhom x'jistgħu jagħmlu through their working life as a self-employed, għax self-employed m'għandux ħin. Da m'għandux ħin jaħdem waħdu, irid jaqla l-għejxin tiegħu bil-ħidma tiegħu ta' kuljum, u allura din l-inizjattiva sa tkun tista' tgħinhom biex jippjanaw iktar aħjar. Il-Ministru Michael Falzon qal li dan il-ftehim huwa seba' wieħed fuq il-kapaċità finanzjarja u saħaq il-ftehim bħal dan se jħalli il-ġid f'pajjiżna. Dan huwa ftehim li huma ma' settur importanti ħafna, qed nitkellmu fuq is-self-employed u l-SMEs li huma l-backbone tal-business Malti u li wieħed nistgħu nikkoperaw ma' settur bħal dawn jinżel xi ħaġa li żgur se jħalli ġid. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Solidarjetà Soċjali Mark Musu saħaq li dan it-taħriġ huwa importanti għal meta persuna tiġi biex tirtira għaliex filwaqt li hemm il-pensjoni tal-Istat wieħed jista' jinvesti f'pensjoni privata biex ikollu dħul addizzjonali.